Is-sena l-oħra, in-numru ta' nies jaħdmu f'Għawdex laħaq rekord ta' 14,313. Dan ġie nnutat mill-Ministeru għal Għawdex li spjega li din iċ-ċifra tfisser żieda ta' 530 persuna fuq l-2019. 8 minn kull 10 persuni li sabu xogħol f'Għawdex bdew jaħdmu full-time mas-settur privat. Meta dan jitqabbel mal-Għawdxin li kienu jaħdmu f'impjieg full-time mas-settur pubbliku fl-2013, dan naqas minn 37% għal 27%. ċifra li tixhed kemm mhux minnu l-kliem tal-oppożizzjoni meta tgħid li l-impjiegi f'Għawdex qed ikunu biss fis-settur pubbliku. Iż-żieda ta' 434 full-timer jaħdmu mas-settur privat tikkuntrasta sew ma' dik fl-2012. Fil-fatt dak iż-żmien kien hemm biss żieda ta' 98 jew 23% ta' żieda fl-2020. B'hekk għal kull impjieg li kien kapaċi joħloq is-settur privat Għawdxi fl-2012, fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2020 l-istess settur ħoloq 4 impjiegi. Fost l-aktar setturi li żiedu l-impjiegi f'Għawdex fl-2020 kien hemm dak ta' servizzi professjonali u amministrattivi bit-tkabbir ta' 249 impjieg, tas servizzi ta' rikreazzjoni bit-tkabbir ta' 33 impjieg, il-kostruzzjoni bit-tkabbir ta' 35 impjieg u tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni bit-tkabbir ta' 28 impjieg. Mill-2012 l-hawn l-ammont ta' Għawdxin jaħdmu f'Għawdex stess żdied bi kważi 4,500 persuna jew b'46%. Dawk jaħdmu full-time mas-settur privat żdiedu b'aktar minn 3,600 jew b'75% li jfisser li b'mod konsistenti 8 minn kull 10 Għawdxin li bdew jaħdmu f'Għawdex kienu mas-settur privat. Il-proporzjon ta' impjiegi ġodda mas-settur privat ta' Għawdex żdied minn 58% fl-2012 għal 68%. Intant kull ġimgħa mill-bidla fl-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 11 Għawdxi jaħdem f'Għawdex stess, b'kuntrast qabel 2013 kull ġimgħa kien hemm żieda ta' anqas minn 2. Il-Ministeru tenna li din hija l-aqwa konferma li l-Gvern qed iwettaq il-wiegħda tax-xogħol f'Għawdex għall Għawdxin.